Grat ħafna għas-servizz u l-protezzjoni li joffrulna dawn l-eroj lejl u nar 24 sija kuljum. Stqar dan il-Prim Ministru Robert Abela meta żar lil ħaddiema tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili fl-istazzjon tat-Tifi tan-Nar fix-Xemxija. Il-Prim Ministru Robert Abela akkumpanjat mill-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri kellu ċ-ċans isegwi mill-qrib ix-xogħol tal-ħaddiema li kienu għaddejjin b'sezzjonijiet ta' simulazzjoni u taħriġ. Fosthom kif tikkoordina missjoni ta' salvataġġ, kif jersqu qrib u jidentifikaw materjali perikolużi u anki tifi tan-nar. Id-Direttur tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Bsajla spjega lill-Prim Ministru kif dawn il-ħaddiema u oħrajn fi stazzjonijiet madwar Malta u Għawdex jirċievu taħriġ li jqpaddej is-sena kollha bilan li jkunu mħejjija għal ċirkostanzi ta' emerġenza li l-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili jissejħu fuqhom. Ir-riżors uman huwa wieħed mill-aqwa investiment li jista' jsir f'dan il-qasam. Bit-tmexxija tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kull sena tibgħat grupp ta' pumpiera l-Kanada sabiex jingħataw taħriġ f'kundizzjonijiet ta' temp qawwi, filwaqt li kull ħaddiem jingħata taħriġ tal-ewwel għajnuna. Dan minn barra l-investiment kontinwu li qed isir fl-apparat u t-tagħmir tal-Protezzjoni Ċivili. Il-Ministru Byron Camilleri spjega kif dan ix-xogħol tista' ssejjaħlu vokazzjoni għaliex jirrikjedi sagrifiċċju u ħin twil il-bogħod mill-familja. Qal li baqa' ħafna xogħol xi jsir u l-Gvern kommess li jibqa' jinvesti fil-ħiliet tal-ħaddiema. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.